Il-Valletta Local Food Festival ta' din is-sena sejra l-kapitali tinbidel f'xenarju tal-arti kulinarja Maltija bħala vetrina dinamika tal-ċina u l-kultura lokali, tomiet awtentiċi li esploraw it-talenti ta' kokijiet u artiġjani lokali. Dan il-festival, organizzat fl-isfond pittoresk tal-Valletta Design Cluster, se jittella l-ġimma 18 u s-sibt 17 ta' Ottubru mis-6 ta' filgħaxija sal-11 ta' fil-lejl waqt il-ħadd 20 ta' Ottubru bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' nofsinhar. Idħulu bla ħlas. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason Mikallef, għal kif din hija opportunità biex jiġi espost dak li hu lokali u jinġiebu flimkien persuni f'ċelebrazzjoni ta' dak li għamil il-Malta unika. Fost l-affarijiet li rridu li nkomplu nippreservaw f'dal-pajjiż huwa dak li ddistingwina anke kulturalment f'dak li għandu x'aqsam mal-ikel. U allura Valletta Local Food Festival jolqod dan kollu. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, għal kif bħala gvern jemnu bisħieħ li dawn l-avvenimenti huma kruċjali biex ikomplu jiġu preservati l-kultura u l-istorja tagħna permezz tat-tomiet uniċi tal-gżejjer tagħna. Festivals bħal dawn għandhom l-għani li jiċċelebraw dawn l-aspetti Maltin illi jiddistinguna minn popli oħrajn li jitkellmu dwar dak li nagħmlu aħna l-Maltin.